Li jkollok serħan il-moħħ mis-sigurtà tal-pajjiż hija xi ħaġa importanti ferm u dan ikun possibbli permezz ta' korp tal-pulizija b'saħħtu li jżomm l-ordni fil-pajjiż. Nhar il-Ħadd ingħata bidu għaċ-ċelebrazzjonijiet permezz ta' qudiesa li fakret il-200 sena u sentejn anniversarju minn meta twaqqaf il-korp tal-Pulizija f'Malta. Qudiesa li servit ukoll ta' tislima l-eks membri tal-korp li ħallew din id-dinja u li hawn tfakru għas-semm siewi li taw fil-korp. L-Assistent Kummissarju Mario Spiteri jgħid li dawn iċ-ċelebrazzjonijiet huma turija ta' rispett lejn dawk il-pulizija li taw kontribut tul is-snin. Bħalma ilna nagħmlu dawn l-aħħar snin, ġifieri iktar minn 26-27 sena, qegħdin niċċelebraw jew nikkommemoraw aħjar l-anniversarju mit-twaqqif tal-Korp tal-Pulizija li kien seħħ fit-12 ta' Lulju tal-1814. Bħallum aħna nibdew l-attivitajiet tagħna billi nagħmlu qudiesa ħanejdu hekk fil-ċimiterju tal-Addolorata. Il-qofol ta' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet jintlaħaq fit-12 ta' Lulju, il-ġurnata proprja li tfakkar l-anniversarju tal-Korp.